Fil-bidu tas-seklu 17, hekk kif il-kavallieri ddeċidew li jerġgħu jibnu partijiet mill-Berġa, saru xi xogħlijiet fejn il-faċċata ġiet imħotta u mbnew xi ħwienet fuq il-faċċata. B'hekk il-kavallieri setgħu idaħħlu aktar finanzi biex ikomplu jibnu l-Berġa. Fl-istess ħin saru xi xogħlijiet fejn il-Gran Salon li fih ninsabu llum ġie maħluq. Id-dekor li għandna fil-Gran Salon tal-lum huwa tas-seklu 19. Fl-1829 uffiċjali tal-Militar Ingliż ħadu partijiet minn dil-binja biex tintuża għal skopijiet soċjali. B'hekk inħoloq il-Malta Union Club li ddom iservi hawnhekk sal-1955 fejn imbagħad ittieħdet il-binja biex sar il-Mużew tal-Arkeoloġija. Nagħtu futur lill-passat tagħna.